tkompli toħroġ fil-beraħ in-nuqqas ta' direzzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fuq naħa l-kap tal-Partit Simon Busuttil jgħid li ma jaqbilx mal-programm taċ-ċittadinanza u fuq naħa l-oħra s-sindki nazzjonalisti laqgħu il-programm u qalu li jridu jieħdu flus mill-programm stess. Fost oħrajn is-sindku nazzjonalista tar-Rabat Għawdex fejn qal li hu relevanti minn fejn jiġu l-flus. Saħaq li l-importanti hu li jiżdiedu l-fondi allokati għal kunsilli lokali. Is-sindku ta' Taslima Anthony Kirkop filwaqt li ddeskriva b'mod pożittiv fil-laqgħat tal-kabinet mas-sindki sostna li kull allokazzjoni hija ta' benefiċċju. Is-sindku ta' Żebbuġ qal li bla dubju l-kunsilli lokali huma fil-bżonn ta' fondi sabiex ikunu jistgħu jaqdu l-bżonnijiet tan-nies tal-lokal. Min-naħa tagħhom is-sindki nazzjonalisti ta' Kerċem u tal-Asri qalu li aktar ma jkollhom flus aktar aħjar. Fid-dawl ta' dan iżda tispikka l-pożizzjoni mċajpra tal-Partit Nazzjonalista li tajt li ma tridx l-introduzzjoni ta' dan il-programm potenzjal ta' biljun euro. Fuq in-naħa l-oħra s-sindki nazzjonalisti jgħidu li ma jiddejqu xejn jibbenefikaw mill-programm taċ-ċittadinanza.